23 ħadd ta' matul is-sena. Sena ċeħ. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-profeta Habakkuk. Mulej, kemm sandum noqrob għall-għajnuna u int ma tismax? Jew ngħajjad violenza u int ma ssalvax. Għaliex turin il-ħażen u inti toqgħod tħares lejn il-ħtija? Quddiemi erda u violenza. Hemm it-tilwin u l-ġlied dejjem jiżdied. Imbagħad il-mulej wieġeb u qalli: Iktab id-dera, onqoxha fuq tavlozzi, hekk li jkun jista' jħaffef min jaqra. Għax id-dera isseħ meta jkun waqta. Tistenna sa ma ttemm u ma tqarraqx. Jekk hija d-dumma tasal, int stennija. Għax tiġi żgur, ma tiddawwarx ma tasal. Araħ jinfena min mhux ruħu sewwa. Iżda l-ġust jgħix bil-fedeltà tiegħu. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Psalm responsorjali. Isimgħu leħen il-mulej u twebbsux qalbkom. Ejjew, ħanfaħru blena l-mulej, ħanajtu bil-ferħ lill-blata tas-salvazzjoni tagħna. Nersu quddiemu bana ta' ratt il-ħajr, nannunu bajjat ta' ferħ. Isimgħu leħen il-mulej u twebbsux qalbkom. Ejjew inqimuh u ninxteħtu quddiemu. Arkub tejna quddiem il-mulej li ħalaqna, għaliex hu Alla tagħna u aħna il-poplu tal-mera tiegħu u n-naġ tiegħu. Isimgħu leħen il-mulej u twebbsux qalbkom. Mhux li kontu illum tisimgħu leħnu, la twebbsux qalbkom bħal f'Meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttantawni mis-sirijietkom, għalkemm raw dak li jien għamilt. Isimgħu leħen il-mulej u twebbsux qalbkom. It-tieni qari. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Aziz, infakrek biex tqajjem fik id-don ta' Alla li jinsab fik bit-tqejjid ta' idejja. Għax Alla ma tanix spirtu ta' biża, imma spirtu ta' qawwa, ta' mħabba u ta' rażan. Mela, tistħi xejn minħabba fix-xhieda għal sidna? Anqas minħabba fija, priġunier tiegħu? Imma aqsam miegħi it-tbatija għall-Evanġelju u għafda fil-qawwa ta' Alla. Żomm quddiem għajnejk l-eżempju tat-tagħlim sħiħ li smajt minn għandi fil-fidi u fl-imħabba li huma fi Kristu Ġesu. Ħares bl-għajnuna tal-Ispirtu Santu li jammar fina it-teżor sabiħ li kien fdat fidejk. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Alleluja, allelu, alleluja, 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 allelu, alleluja, alleluja, alleluja. Il-kelma tal-mulej tibqa għal dejjem. Din hi l-kelma tal-Evanġelju li kien imxandar lilkom. Alleluja, allelu, alleluja, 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 allelu, alleluja, alleluja, alleluja.
qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, l-Apostli qalu lill-Mulej: "Kattar fina l-fidi." Weġibhom il-Mulej: "Kieku kellkom fidi imqar daqs iż-żerriegħa tal-mustarda, kontu tgħidu lil din is-siġra tat-tut: "Inqala u mur tħawwel fil-baħar." U hi kienet tisma' minnkom. Wieħed minnkom ikollu għaddej qiegħed jaħrat jew jira. Meta jidħol mill-għalqa, x'sa jgħidlu: "Ejja, Isa, waqgħod għall-ikel?" Jew: "Lesti li x'nikol, ilbes il-fardal u newwilli sa ma nikol u nixrob jien." U mbagħad tikol u tixrob int. Jaqgħu sa jrodlu ħajr lil għaddej talli jkun għamel li ordnalu. Hekk ukoll intom, meta tagħmlu kull ma tkunu ordnati, għajdu: "Aħna għaddejja li ma niswew għal xejn. Għamilna biss dak li kellna nagħmlu." Il-kelma tal-Mulej. Tifħir lilek Kristu.